Meta kont Pariġi għamilt premura li mmur f'dal-mużew partikolari fejn hemm ħafna tpenġijiet tal-impressjonisti, ġbuni. U naf li kien hemm mal dħalt tawni insomma l-mappa tal-mużew u għat mela fit-tali sala hemm din il-pittura famuża ta' Edward Degas li jiena kontin ħafna mixtieq li nara. U mal-wasalt sempliċement irpużajt qudiema u qatt nipprova napprezza il-kuluri, d-disinn, dawk l-elementi li għamlu pittura ta' bilħaq kapolavur. Iftakar ħadd pjaċir nammira, imbagħad wara li rajta bħala pittura ersaqt qrib leha u bdejt neżamina ċerti dettalji fiha. Ma minx bħal dik il-mara li darba smajt din l-istorja, mara li marret esibizzjoni ta' William Turner u kienet bunnuċċali bħali. Però kull pittura għaddiet bimneħira imħaxkem mal-pittura u teżamina mill-qrib biss. U inserta kien hemm William Turner u marfu għal Sinjura skużani. Il-pitturi tiegħi suppost tarhom mhux ixxommhom. U kultant jiġrielna li aħna nitlu f'ħafna dettalji u nifissaw fid-dettalji u ma narawx ir-realtiet kbar tal-ħajja. Hemm realtiet kbar li aħna rridu nittrattaw magħhom u jekk nimmissjawhom allura nkunu ġranna bħal din il-mara li minn għalija kienet esperta fil-pittura, però kienet imċanfra mill-pittur innifsu. L-iskrittura meta taqra tagħmlek realist. Tagħmlek realist. Ħafna nies jgħixu jisom f'Babel, jisom f'xi torri tal-avorju maqtew hemm ir-realtà. L-iskrittura taqra tagħmlek realist, l-ikbar realist li jista' jkun taħt il-kappa tax-xemx. Għaliex ġibek uċċimbweċ ma' realtà aħna minn aħna mhux biss fina nfusna ma wkoll vis-à-vis mal-ħalliq tagħna. U allura li se nagħmlu dalgħodu se nittratta anke minn dal-passaġġ li qrajna biss, minn dal-passaġġ. Se naraw 7 realtajiet illi rridu u huwa għaqli għalina immensament illi nittrattaw magħhom. U l-ewwel realtà hija ovvja għal kulħadd, l-oħrajn mhumiex ovvji, però din hija ovvja għal kulħadd. Hija realtà tant ovvja illi n-nies jippruvaw anke jiskansawha u jaħarbu minnha. Ir-realtà hija din, int se tmut. Jien se mmut, int se tmut, aħna ħammut. Il-bnedmin huma appuntati jew huma maħturin li jmutu darba. Dan huwa fatt tant evidenti illi kulħadd jaħarbu u fis-soċjetà tagħna nippruvaw nevitawh. Is-suġġett tal-mewt huwa bħal speċi tabu. Mhuwiex xi ħaġa pulita li ssemmija fil-konverzazzjonijiet tagħna. Però l-iskrittura tgħidilna mill-bidu Alla vażal il-bniedem dakinhar li tiekom bis-siġra projbita inti ċertament tmut. U Alla għamel tajjeb kelmtu u defatt il-bniedem miet u aħna bħala parti mill-razza umana huwa evidenti li aħna semmutu. Hija realtà jibsa, però hija realtà wkoll inflessibbli. Hija biss kwistjoni ta' żmien għal xi wħud minnha żmien qasir, għal xi wħud minnha żmien tikka itwal, però jum il-ġudizzju universali jista' jkun remot, ma nafux meta jkun il-ġudizzju universali. Però l-ġudizzju personali tagħna huwa kollu għalina l-koll huwa viċin. Viċin wisq aktar minn nixtiequ. U preċiżament kif tmut, hekk tinstab quddiem Alla. Fl-istess kundizzjoni kif ruħek tħalli warajha lil ġismek, hekk ġismek jinstab minn ruħek fl-aħħar jum. Impossibbli tgħaddi mis-sodda tal-mewt midneb u tidher quddiem Alla l-imħallef ġust bħala qaddis. F'mewtek u fl-aħħar jum se jkollok l-istess imħallef, l-istess ġurja, l-istess xhieda u l-istess verdett. Din hija realtà illi il-Kristjan waħda mir-raġunijiet għala sar Kristjan hija proprjament din. Il għaliex beża għal fih dak il-biża illi jrid jaħrab mill-għadab li ġej. Hemm din sentenza tal-mewt fuqna, sentenza tal-mewt inevitabbli,
niftakar meta kont żgħir, meta konna nġibu ruħna ħażin fil-pubbliku, missieri kien ħobb jgħidilna issa ħalsek la mmorru d-dar nħallaskom. Qatt ma tagħna flus. Konna nafu xi tfisser eżattament. Meta mmorru d-dar nħallaskom. Ok, jagħtina xi xaba ċinturin. Nkomplu niftakruha u llum nirringrazzjah tal-li ifa. Għallimni bil-mod tiegħu li għal ħażen hemm konsegwenza. U Alla hekk jitratta magħna. Semmutu il għaliex aħna bidinbi. Il-ħlas tad-dnub u għall-mewt. Hija xi ħaġa li taħdem mingħajr ebda eċċezzjoni. Fil-ktieb ta' Eżekjel li għadna kif smajna jgħidilna li ara l-irwieħ kollha huma tiegħi bħal ruħ il-missier hekk ukoll ruħ li benqija tiegħi. Ir-ruħ li tidneb tmut. Din hija l-ewwel realtà. Imma qar minn hekk għax li kieku mmutu u nispiċċaw ma tantx importa kieku. Ma tieni realtà numru 2 hija li se tidher għall-ġudizzju. Int kontabbli għal Alla li ħalek. Hemm verdett fuq ħajtek. Wara dan il-bniedem jiffaċċja l-ġudizzju. Wara li jkun miet ħajkun hemm ġudizzju personali għal kull individwu. Bibja taqtalna jisna mhux se jkun hemm ċans ieħor wara l-mewt. Mhux se jkun hemm opportunità oħra jew Alla jgħid lil xi wħud erġgħu pruvaw, mhux se jkun hemm rinkarnazzjoni idea tant popolari fir-reliġjonijiet orjentali. Il-Bibja tikkundanna għal kollox, wara dan mal-mewt hemm ġudizzju. U lanqas m'hemm nikilazzjoni bħalma jgħidu l-atej moderni illi tispiċċa u ssir trapp. Però anke Marku Aureliu, imperatur Ruman fis-seklu 2, filosofu wieħed mill-kbar bħala filosofi. Wieħed ukoll mill-aħjar jekk iridu ngħidu mill-fost il-filosofi illi ħasbu b'moħħhom. Dak it-ktieb meditazzjonijiet qarajtu jiena biex ngħid ħannara sa fejn kapaċi jasal il-moħħ uman. Marku Aureliu ċertament wieħed mill-aħjar, Epittetu, Seneca huma fost l-aħjar mill-filosofi matul is-sekli ta' snin. Marku Aureliu jgħid hekk ara, meta l-bniedem imut ix-xrara tiegħu tirritorna lejn Alla u tintilef fih. U kull ma jibqa' minnu huwa trapp irmiet Adam u ntiena. Evidentament ma kienx jemmen li hemm ħajja wara l-mewt. Però anke jekk aħna nużaw ir-raġuni, ħafna nies illi għalihom il-Bibja ma tiswa xejn, jaslu għad il-konklużjoni illi bil-fors hemm ħajja wara l-mewt, il għaliex kieku mhux hekk. Ir-realtà ta' dil-ħajja hija assurda, il għaliex nafu ben ċert u evidenti illi ħafna nies twajba ħansejħulhom hekk. Huma mirfusa, huma kkalpestati, huma abbużati, huma frustrati ma' ħadd ieħor u dak li huwa abbużiv u ħsibu biex jisluq għal ħadd ieħor pappija tajjeb fid-dinja ħafna drabi. Pappija ħafna drabi jevita l-qrati, vera, jekk jidħol fil-qrati għandhom jaqalgħu. U allura anke kif qal Asaf fis-san tiegħu, Asaf kien mikdud, inket. Meta ra il-ju ta' raġel devotu twajjeb kien qiegħed isofri, mentri nies ħżiena u mingħajr Alla kienu għaddejjin b'saħħithom, kellhom familja, kellhom saħħa, kellhom minn kollox. Kienu qegħdin ipappuha fuq l-art. U allura dana qal jiena mbagħad meta dħalt fid-dar t'Alla, meta mar fit-tempju u rrifletta fuq dir-realtà qal ċertament illa qalu int poġġihom fuq art tisloq. Ġifieri ċertament kieku m'hemmx ġudizzju ir-realtà kif nafuha. Anke Salamun illi tagħna il-ktieb tal-Ekklesjasti, ktieb filosofiku ħafna fejn
beda biex jara b'għajnejh u bl-esperjenza tiegħu u beda jgħid il-bnedmin imutu bħal klieb, it-tnejn jinżlu fit-trapp, però fl-aħħar imbagħad jikkonkludi jgħid il-konklużjoni wara li nstema kollox hija din, ibża minn Alla u ħares il-kmandamenti tiegħu għax dan huwa d-dmir ta' kull bniedem għax Alla se jagħmel ġudizzju, isimgħu, Alla se jagħmel ġudizzju minn kull ma jsir, minn kull ħaġa moħbija, sew tajjeb kif ukoll ħażina. Dinja ir-realtà li aħna rridu ta' bilħaq inħadnuha u nitalmu ngħixu fid-dawl tagħha. Ir-realtà li qatt ikun hemm ġudizzju. Pawlu meta priedka lil ġema ta' nies orrif fateni, il-filosofi fl-Arjopagu, u spiċċa biex qalilhom illi Alla iffissa jum diġà illi fih se jagħmel ġudizzju mill-bnedmin kollha. Permezz ta' bniedem li huwa ħatar. U ta' dan diġà tagħna prova jew tagħna evidenza billi qajmu minn bejn l-imwiet. Din il-realtà għal darb'oħra n-nies ta' barra jixtiequ jinsewha, jgħadduha biż-żmien, jiġħduha, però Bibbja tafferma kemm il-darba. Ġesu pereżempju jgħid li bil-bniedem qatt jiġi mal-anġli setana tiegħu u jrott lil kull bniedem skont emilu. Avolja tkun mitt, Alla mhux Alla tal-mejtin imma Alla tal-ħajjin għax kulħadd jgħix għalih. Allura hemm ġudizzju se tmut, hemm ġudizzju, it-tielet realtà. Hemm tama. Hemm tama, jekk sissa tkellimna fin-negattiv u tkellimna fuq sfond ikraħ ta' mewt u ta' ġudizzju, il-Bibbja għalhekk Alla tajjilna biex jurina illi ta' bilħaq hemm tama. Vers 22 jgħidilna li Kristu kien offrut darba biex jerfa id-dnubiet ta' ħafna. U għandu f'moħħu l-awtu l-idea tal-Jom Kippur meta kienu joqtlu il-bodbot minnhom u l-ieħor kienu mbagħad itelquh fid-deżert. Kien hemm raġel magħżul apposta kien jieħu l dal-bodbot marbut bil-qafla u jieħdu fid-deżert u hemmhekk iħollu jħallih imur u jintilef dal-bodbot. Hekk ukoll Alla għamel magħna. Alla permezz ta' Kristu jerfa' d-dnubiet ta' ħafna. Ġesu daħal responsabbli għal ħtijiet tan-nies, ġarrom fuq innifsu, bata u minn flokna sabiex aħna nkunu liberati. U għalhekk hemm tama. Hemm tama. Jerfa' d-dnubiet tal-ħafna però jgħidilna. Mhux tal-umanità kollha. Kultant l-evidenti jaħrabilna. Għawket jgħidilna jerfa' d-dnubiet ta' ħafna mhux kulħadd. Int fost dawk il-ħafna, jew forsi għadek ma tafx, għadek ma ntix ċert, jew forsi diġà ikkonkludejt illi inti fost dawk il-ħafna illi dnubietom tneħħewlhom u forsi qed tippreżumi dan mingħajr ma għandek evidenza biżżejjed. Il-Profeta Amos jgħidilna tħejja biex tiltaqa' Alla. Tħejja, meta ngħidu preparazzjoni, ġifieri trid tkun ħadd ċerta azzjoni biex tagħmilha ċerta li ma taqax għaċċajt. Inti tkun kif ngħidu bil-Malti bniedem afżat nofsu armat. Tħejja biex tiltaqa' Alla. Allura għandek konfidenza soda jew hija konfidenza insostanzjali. Bħalissa qed nistudja l-Avvanza tal-Pellegrin, il-famuż Pilgrim's Progress ta' Bunyan. U Kristjan wara li ħareġ mid-dar tal-interpretu u beda bil-vjaġġ tiegħu, mill-ewwel iltaqa' ma' tlet min-nies reqdin bil-ktajja ma' saqajhom. Għal l-istampi li jagħtina ta' ċerta realtajiet. Huwa famuż dal-ktieb. Allura Kristjan mur fuqhom u jgħidilhom jekk ifettu li jgħaddi minn dawk li nħawi dak li jdur bħal il-jun jgħajad, żgur li tispiċċaw priża taħt snienu, qed jirreferi għax-xitan hawnhekk. X'in semgħu dan dawk it-tlieta ħarsu lejh u jiġbu hekk. Sempliċi qallu jien qed nara ebda periklu, dan huwa l-tip ta' Kristjan
jekk jista' jsejjaħ Kristjan li għalih Alla jħobb il-kulħadd u m'hemm periklu ta' xejn. U allura qed nara bda periklu. U l-għażien qallu ħanorqod ftit ieħor. M'hemmx għalfejn hu azzjoni bħalissa. U żatat qallu li kull wieħed jaħsad dak li jiżra xi tweġiba trid nagħtik. U b'dan reġgħu intefgħu jorqdu u Kristjan kompla sejjer fit-triqtu. Kienu nies jidrilhom li huma Kristjani, kienu qegħdin jgħidu li għandhom tama, ħobżhom maħbus u żejthom fil-kus kif ngħidu bil-Malti, però ma kienu Kristjani, kienu għadhom marbutin bil-ktajjen. Infatti meta Kristjana fit-tieni parti tal-Avvanzar Pellegrin tgħaddi mill-istess post, dawk l-istess nies tarhom imdendlin mill-ktajjen tagħhom. ċertu lingwaġġ grafiku Banni qed jgħidilna li dawk li jippreżumu, dawk li sempliċement jieħdu for granted, illi la darba Kristu miet u allura miet għal kulħadd li hawnhekk qed jgħidilna miet biex jerfa' tnubiet ta' ħafna. U għalhekk il-mistoqsija tiegħi int wieħed minn dawk il-ħafna. Allura ejjew niftakru l-aħwa li Alla ma nitqux bih. Alla jaf x'aħna. Jaf fuq li manħa, jaf u x'vera għandna dik it-tama fina jew le. U dik it-tama jagħtina biss Sidna Ġesu Kristu. U l-avukat li kapaċi waħdu jiddefendina quddiem Alla. Nisimgħu dwar kriminali meta jinqabdu jittaraw il-qorti l-ewwel ħaġa li jagħmlu ara x'sensibilità għandu anke nies ħsiena. X'jagħmlu l ħaġa ifittxu l-aqwa avukat tal-pajjiż. Ħajħallsu kemm iħallsu. Imma jridu l-aqwa avukat, l-aqwa difiża fil-qorti. Alla tagħna avukat wieħed biss, għaliex wieħed biss, għax wieħed waħdu huwa biżżejjed. Huwa biżżejjed. Avukat li kapaċi jiddefendi il-kawża tagħna. Rumani 8 Pawlu qed ikellem lill-insara hawnhekk u jgħidilhom x'ingħidu mela għal dal-ħwejġ hekk Alla umana min jista' jkun kontra tagħna u li ma frankajx l-istess ibnu. Imma taħalina l-koll kif ma jetinix miegħu b'xejn il-ħwejġ kollha min jista' jgħid xi ħaġa kontra il-magħżulin tal-Alla. Dawn il-ħafna illi l-awtur semmi hawnhekk. Min jista' jakkużhom xi ħaġa? Huwa Alla li jiġġustifika, min hu li jikkundanna? Kristu li miet, jew aħjar li reġqam u li qiegħed fuq l-lemin tal-Alla u li wkoll qed jidħol għalina min kapaċi jfridna mill-imħabba tal-Alla. Pawlu qed jirraġuna raġunament sempliċi ħafna. Jekk aħna ta' bilħaq għandna lil Kristu bħala avukat tagħna ħadd u xejn ma jista' itellef il-kawża tagħna quddiem Alla. Aħna nies rebbieħa aktar minn rebbieħa permezz ta' dak li ħabna. Ngħaddu għal raba realtà. Il-realtà ma narawx bajnejna, però hija realtà. Ħafna affarijiet ma narawx bajnejna mhux vera, però naċċettawhom bħala realtà. U din hija propjament din. Il-fidili għandhom rappreżentant fis-smawiet. Għandhom rappreżentant fis-smawiet. Wallu qed nigawdu mill-ħidma kompluta tiegħu, mill-interċessjoni tiegħu wkoll. Jekk nieħdu l-każ ta' Mahatma Gandhi kulħadd sema bih, missil l-Indja moderna x'vera, illi stinka u ħadem u kien entużjast ħafna u sofra u bata u xeħtu il-ħabs u minn kollox. Kien patriotta vera. Rid jeħles l-pajjiżu mill-dominanza u mill-ħakma tal-Imperu Ingliż. Dan ir-raġuna l-Indja hija tal-Indjani. Tajjeb u baqa jistinka sakemm kiseb l-indipendenza mill-Gvern Ingliż. Illum l-Indja tgawdi mill-ħidma sfiqa ta' dan ir-raġel, ta' dan l-eroj ħansejħulu hekk għall-Indjani ġvera. Indjan illum li qatt ma rawh, qatt ma ltaqgħu miegħu, qegħdin igawdu mill-ħidma ta' dan ir-raġel. U l-istess ħaġa il-fidili. Kristu li għammar fostna wetta fiddu għalina issa dawn l-istess fidili għandhom dal-istess rappreżentant fis-smawiet. Kristu ma daħalx f'xi qaddis tal-qaddisin magħmul blit li hu sempliċi antitip tal-veru jgħidilna. Iżda daħal fis-sema nnifsu biex issa jidher fil-preżenza tal-Alla għalina
U dik il-kelma għalina hija importanti. Għal darb'oħra l-awtur qed jirrestrinġi l-effettività tal-Ministeru ta' Kristu. Hija għal dawk li jemnu fih, għal dawk li qed jafdawh, għal dawk li qegħdin iserħu fuqu biex jirrappreżentahom. Ġwanni fl-ittra tiegħu jgħidilna l-aħwa u li diċkejknin. Qed nikbilkom tal-affarijiet biex ma tinnimbux. Imma jekk wieħed jidneb għandna bħala avukat quddiem il-missier il-Ġesu Kristu l-ġust u il-propizjazzjoni għal dnubietna u dak illi is-sagrifika li nnifsu sabiex dnubietna jitneħħew. U mhux għal dnubietna biss, imma dnubiet tad-dinja kollha, għal dawk kollha li jindenjaw biex jersqu ħalli jgawdu mill-rappreżentanza tiegħu. Fis-smewwiet dawn in-nies ma jkunux diżappuntati. Aktar tard fl-istess Ġwanni jgħid bda deret l-imħabba tal-Alla għalina. Mhux illi ħabbejna aħna lill-Alla, imma li hu ħabna. L-inizjattiva kienet tiegħu hu ħabna u bagħat libnu biex ikun il-propizjazzjoni għal dubietna għal darb'oħra. Jekk aħna rridu nidru, jekk aħna ngħidu li għandna tama li nidru quddiem Alla u nieqfu u ċa ma nkunux ikkundannati minnu, rridu ikollna l-ħarsa ta' qalbna fuq ibnu Ġesu Kristu u fuq ħadd aktar. Alla xedlu fuq il-muntanja ta' trasfigurazzjoni meta kien hemm Mosè u Elija miegħu qed jitkellmu dwar mewtu f'Ġerusalemm, però mbagħad Mosè u Elija telquh u instab Ġesu waħdu. Ġesu waħdu. Meta Alla qal dan u ibni il-magħżul isimgħu lilu. Isimgħu lilu. Ġesu qal min jiġi għandi jiena ċertament ma nkeċċiex il-barra. Għaliex m'għandniex naqbdu ma' din tama li hemm qudiemna x'vera. Realtà numru 5. Realtà numru 5. Il-fidili għandhom dnubhom ikkanċellat. Huma kemm huma numerużi d-dnubiet tiegħek, il-fallimenti tiegħek, id-dejn tiegħek quddiem Alla, jekk inti ta' Kristu il-dnubiet tiegħek huma ikkanċellati. Id-dejn huwa maħfur, it-tfixkil huwa mwarrab. Ara kif jesprimi ruħu l-awtur, vers 26. Jgħidin altrimenti kienu kun jeħtieġlu jbagħat is-sikwit mill-pedament tad-dinja. Immissa huwa manifestat darba fil-konsumazzjoni ta' żminijiet għat warrib tad-dnub permezz tas-sakrifiċċju tiegħu innifsu. Kif warrab id-dnub Ġesu Kristu? Bis-sakrifiċċju tiegħu innifsu. Id-dnub ifixkel, jostakola il-modija tagħna għal Alla. Jekk inti tkun miexi fit-triq u din it-triq hija lixxa, hija asfaltata, hija famuża, u inti miexi għall affarijiet tiegħek bil-karozza, jekk jinserta li hemm insertat maħabba forsi xi maltempata, inqalbet xi siġra u għalqet it-triq, dik it-triq m'għadix tajba. Għaliex hija ostakolata. Dik is-siġra trid titneħħa min-nofs biex tkompli fil-vjaġġ tiegħek. Ġesu neħħa l-ostaklu. Der darba fil-konsumazzjoni ta' żminijiet għad warrib ta' dnub permezz tas-sakrifiċċju tiegħu innifsu. Alla kif se jgħid l-awtur lill-Ebrej aktar tard, jgħid dnubietom u ħtijietom jien ma niftakarhomx aktar. Jien ma niftakarhomx aktar. Daqshekk huwa effettiv il-sakrifiċċju ta' Ġesu Kristu. U għalhekk il-Kristjan għandu dan il-privileġġ indeskrivibbli li kapaċi jgħid mhux bi preżunzjoni imma x'jaf illi Kristu ta' bilħaq neħħa d-dnub tiegħu kapaċi jgħid jien dnubieti maħfura. Jien għandi tama ħajja, tama riservata li fis-smewwiet, tama li ma tgħibx, tama li ma tiddiżappuntax, hija riservata għalija fis-smewwiet. Realtà numru 6. Realtà numru 6. Is-sakrifiċċju ta' Kristu huwa wieħed. U hawnhekk naraw il-grandjożità, il-majestà ta' Kristu. Illi b'sakrifiċċju wieħed darba għal dejjem għamel tpattija adekwata. Tpattija suffiċenti. Tpattija li b'ebda mod ma nistgħu nirrepetuha u lanqas hemm għalfejn tkun repetuta. Li nkunu li niftakruha iva. Anzi,
Il-ħajja tal-Kristjan tirrivolvi madwar dan il-fatt kbir, il-fatt li Kristu miet għalina. Pawlu jiftaħ litra lil-Galatin billi jgħidilhom li Kristu tali l-nifsu għal dnubietna biex jeħlisna minn id-dinja ħażina preżenti tal-lum skont ir-rieda tal-Alla u missieru. Is-sakrifiċċju huwa wieħed. Vers 25 jgħidilna illi Ġesu der mhux biex joffri sikwit lilu nnifsu. Bħalma s-sommu saċerdot jidħol fil-qaddis tal-qaddisin kull sena bid-dem ta' ħadd ieħor. Mbagħad vers 120 ukoll jgħidilna hekk ukoll Kristu offru darba biex jerfa' d-nubiet tal-ħafna għad jidher għat-tieni darba mhux biex jitratta mad-dnub imma salvazzjoni ta' dawk li qed jistennew bil-ħera. Kemm il-darba matul l-epistola tiegħu l-awtur jisħaq li s-sakrifiċċju ta' Kristu kien darba kontrast enormi għas-sakrifiċċji kontinwi li kienu jsiru fil-tempju jew fit-tabernaklu. Kristu offra li nnifsu darba għal dejjem. Għaliex? Għaliex b'dak is-sakrifiċċju wieħed id-dnub tneħħa. Irridu l-aħwa nneħħu minn moħħna dik il-mentalità ħansejħilha mentalità bażwija jiena, mentalità bla sens, illi tagħmel reat u taqla ċitazzjoni. Fejn jitlu l-wardens jista' jkun hekk. Is-suq iż-żejjed il-kamra toħodlok ritta trid tħallas iċ-ċitazzjoni. Jew parkejt ħażin titħallas iċ-ċitazzjoni. Għamilt xi ħaġa ħażina li titpatta b'xi ħaġa allura ammont ta' flus. Fir-relazzjoni tagħna malla din l-idea ma tapplikax. Din l-idea hija waħda redikola. Il-ħażen tagħna qatt ma nistgħu nibbilanċjawh bit-tajjeb. Alla jippretendi minna li nagħmlu t-tajjeb kontinwament bla falliment mit-tnissil tagħna sal-mewt tagħna. Il-ħażen tagħna qatt ma jista' jiġi bilanċjat bit-tajjeb. Bħalli kieku hemm xi miżjien dik qed tistampa f'moħħi jiena meta kont għadni żgħir. Hekk kalmuni. Illi l-ħażen li nagħmel timpattih bit-tajjeb. U allura anke jekk mut tittamel it-towba jew il-penitenza biex tpatti għal ħażen li tkun għamilt, tpatti jint personalment. Il-biċċa xogħol ma taħdimx hekk. Quddiem Alla huwa wisq safi biex iħares lejn ħażen, biex jammes lejn ħażen, biex jieħu tixħima minn għandek. Palli kieku tista' tixtrih. Ir-realtà aktar xi din illi saret tpattija universali. Dit tpattija universali saret minn Ibnu stess, Ġesu Kristu. Hija tpattija storika, għandna 4 kotba illi deskrivuha fid-dettall ħafna, fejn Kristu kien iġġudikat quddiem Ponzju Pilatu, qabbew is-salib, ġarru sal-Kalvarju, hemmhekk samruh u hemmhekk kien mobbi bid-nubiet tagħna. Tant illi blajta tiegħu Alla tiegħi, għalfejn abbandunajtni, Ġesu kien qed iġorr dawk id-nubiet biex neħħihom minn fuqna għal fuq. Naġa semmi dan dal-famuż ktieb illi jibda bil-eroj tiegħu il-Pellegrin li fil-bidu Banjin Penġjolna li kellu din it-tabija tat-toqol fuq spaltu u qed ikissru, qed jifnieh u ma jistax iġorru u tant mikdud bih illi kien ma setax jissapporti aktar. Sakemm wasal quddiem is-salib. Meta wasal quddiem is-salib, dak it-toqol inħall waħdu u beda jitrembel sakemm sparixxa fil-qabar vojt u nafu x'kien dak il-qabar vojt illi Ġesu ħalla barra minn Ġerusalemm. It-toqol tad-dnub tagħna jista' jitneħħa. Għal dawk li jindenjaw jersqu bil-fidi. X'inhi fidi? Fidi hija paridejn vojta li inti se tirċievi mill-bontà, mill-ġenerożità, mill-grazzja soprabbondanti ta' Alla. Għalik mingħajr ma ħaqqek Alla qiegħed joffrilek il-ħelsien.
bit-toqol, mill-kundanna, mill-ħtija, mill-kastik. Realtà numru 7 u l-aħħar waħda. Realtà numru 7. Alla jaf xint. Alla jaf xint. Pawlu jafżana jidilna Alla ma nistawx nirredikolawh. Ma nistawx ngħaddu biżmien. Galatin 6 vers 7 jidilna. Ma ħafna nies jaħsbu li jistgħu jilagħbu logħba u jħelsuha magħna. Allu omniscienti, allu imħallef ġust, illi ma jurix parzjalità, ma jurix favoritizmu, dak li ħaqek jagħtihulek. X'ħaqna kollha kemm aħna il-kastik. Frattant qed jgħidilna minn issa, qabel ma mmutu, qabel ma nidru għal ġudizzju, hemm tama. Il-dnub jista' attwalment u realment jitneħħa. U Alla jaf x'int, jaf fuq liema tinsab anke bħalissa. Anke bħalissa. Jaf intix preparat jew le, jaf il-qagħda ta' qalbek. Jaf intix maħfur, jaf il-qajġ lill-libnu. Ġwani jgħidilna min għandu liben għandu l-ħajja. Min m'għandux liben talla m'għandux il-ħajja. Alla jaf. Għalhekk vers 120 jgħidilna illi Kristu se jerġa' jiġi mhux biex jitratta mad-dnub. Għaliex? Għaliex diġà tratta mad-dnub. Diġà neħħieħ għal dawk il-ħafna. Iżda jidher għas-salvazzjoni ta' dawk li qed jistennewh bil-ħeġġa. Dawn huma n-nies ta' Alla. Dawn huma n-nies ta' Kristu, dawn huma d-dixxipli tiegħek qed jistennewh. Illi minn ġurnata għall-oħra qalbhom hija merfuqa l fuq u għandhom dik l-antiċipazzjoni ħelwa li iva Kristu għad jerġa' jiġi. Ġesu jgħid in-naċ tiegħi jisimgħu leħni. Jiena narafhom. Huma jarfu lili u jiena naraf lilhom. Ftakru il-pedament tal-mulej x'inhu. Żewġ affarijiet, il-mulej jaf dak li huma tiegħu. Dawk li huma tiegħu għandhom jaħarbu jew jevitaw il-ħażen. Il-mulej jaf dak li huma tiegħu. Realtà kbira illi rridu nitlu in-lajn magħha. U x'vera. Ma nistgħux nkunu boloħ u nippretenduha jew naħsbu jew nassumu li b'xi mod jew ieħor neħilsuha. Alla jaf x'aħna. Pawlu lil-Tessalonkin wara li konvertew kitbilhom l-ewwel ittra tiegħu. U jgħidilhom illi huma stess jgħidu fuqna x'daħla kellna fostkom meta żarhom biex jippritkalhom il-Vanġelu u kif intom dortu lejn Alla mill-idoli biex taqdu l-Alla ħajju veru u biex tistennew mis-sema l-ibnu li hu qajmu mill-imwiet Ġesu illi ħlisna mir-rabja li ġejja. Pawlu qed jiddeskrivihom bħala nies li qegħdin jistennew mis-sema lill-ibnu. Kristjan ġenwin hekku. Wa Kristjan huwa raġel huwa mara huwa tifel tifla illi qed jistenna lil sidu ġej lura, qed jistennieh bil-ħerqa. Tant bil-ħerqa li kuljum jitlob għalija il-ħaġa. Meta aħna nitolbu tiġi saltnatek, qegħdin ngħidu lis-sultan tagħna erġa' ejja f'din id-dinja. Allura Alla li jaf x'int. Int onest biżżejjed miegħek innifsek biex tgħid għadni fuq ix-xelluk jiena. Jeħtieġ li naqsam fuq in-naħa tal-lemin. Interessanti kif f'dal-pass ċkejka li qrajna. Jgħid li Kristu der, isemmi li Kristu der 3 darbiet. 3 darbiet. Kull darba juża verb differenti bil-Grek għal der, aħna jittennisu der kien manifestat u tfaċċa, jew se jitfaċċa għattini darba. Però vera sabiħa din. Jgħidilna l-ewwel vers 26 der darba biex ineħħi d-dnub. Qed jirreferi għal meta li bent Alla kien inkarnat, twieled bħala tarbija, tifel, ċkejken, tfajjel, ġuvni, sar raġel fl-ħajja ta' żmienu. Der darba biex ineħħi d-dnub. Dwar din l-ewwel dera tiegħu għandna 4 Vanġeli illi jagħtuna ritratti sbieħ ta' Ġesu ta' Nażaret meta mexa fostna. B'dik l-ewwel dera tiegħu Alla jiġġustifikana. Jekk aħna nħarsu lejn ibnu Ġesu u naraw fih it-tama tagħna, Alla jiġġustifikana, Alla jilliberana mill-ħtija u mill-kastik. Issa qiegħed jidher għalina fil-preżenza tal-Alla vers 27. Qed jidher għalina
fil-preżenza tal-Alla. Bħalli kieku qiegħed jirrappreżentana. Meta fenna fina nibatu delegazzjoni New York tajjeb biex tidher għalina waqt il-konferenza. Vera? Hija xi ħaġa milli aħna nifhmuha. Kristu qed jidher issa għal u li Alla fil-preżenza ta' Alla. U allura la darba Kristu qiegħed fis-smewwiet x'jiġri? Kristu jerfalna qlubna lejh. U allura jqaddisna għalih. Ma nibqgħux l-istess tip ta' nies li konna qabel bil-vizzijiet l-oħra li kollna marqin fihom, imma inaddafna. Ġustifikazzjoni imissa santifikazzjoni. Kristu jagħmilna nixbħuh b'mentalità, b'moħħ, biħsieb mirfuħ il-fuq biex noġbu lil Alla. Imma mbagħad jgħid ukoll li qatt jidher tieni darba. Meta ma nafux. Lanqas għalfejn nippruvaw niggessjaw, Ġesu jgħid ħadd ma jaf bil-bniedem meta se jerġa' jiġi. Lanqas l-anġli tal-Alla ma missier waħdu. Però ċertament qatt jidher tieni darba vers 120. U meta jidher tieni darba dawk kollha, dawk il-ħafna li poġġew it-tama tagħhom fih ikunu glorifikati. Isiru jixbħuh anke fil-ġisem tagħhom. Aħna nemmnu fil-qawmien mill-mewt. Alla tqajjem lill-umanità mill-mewt. U għat jarf il-dawk li ma tiegħu. Is-sultan ipoġġi fuq it-tron tal-glorja tiegħu u jidru quddiem il-ġnus kollha u jpoġġi in-naċ tiegħu fuq il-lemin u il-mos fuq ix-xelluk. Ġesu jaraf il-dawk li ma tiegħu. U kapaċi wkoll jgħidulhom ejjew intom l-imberkin ta' missier jitlu fis-saltna mħejja għalikom minn qabel ma bdiet id-dinja. Għaldaqstant il-twissija tal-Alla jeħtieġ li nagħtu kasa. Fil-ktieb ta' Eżekjel smajnija moqrija dal-għodu jgħidilna indmu u erġgħu lura mill-ħtijiet tagħkom kollha. U hekk il-ħażen ma jkunx it-tiġrif tagħkom. Jekk s'issa provajna niskapulaw il-ħsieb tal-mewt u tal-ġudizzju u tal-affarijiet kollha u minn għalina we're safe. Alla qed jgħidilna intmu erġgħu lura mill-ħtijiet tagħkom kollha. Armu minn fuqkom ħtijietkom kollha li bihom nibtu għamlu għalikom qalb ġdida u spiritu ġdid. Għaliex tridu tmutu? Daħar Iżrael. Jien għamel ħaġa waħda nisab perswas żgur. Il-bidem jekk jintilef fl-infern u kull min jintilef fl-infern ħtija tiegħu waħdu. Ħtija tiegħu waħdu. Alla qed jappella hawnhekk għaliex tridu tmutu? Daħar Iżrael. Għax jien ma nieħux pjaċir bil-mewt tal-ħżiena. Ma nux pjaċir bil-mewt ta' min imut jgħid Sid il-Mulej. Għalhekk indmu u jibqgħu ħajjin. U appell propizju, appell illi tajjeb il nisimgħuh, tajjeb li nwieġbu għalih. Sal-bieraħ stess qrajt. Tista' tagħlaq għajnejk kemm trid. Lib tal-Malti jiena. Tista' tagħlaq għajnejk kemm trid. Iżda meta terġa' tiftaħhom tirrealizza illi l-verità tkun għadha qed tistenniek quddiemek biex teħilsek jew tiqrdek. Tista' tipprova tiskapula, tevita dawn is-seba' realtajiet kbar li tkellimna dwarhom. U tista' ddum u tagħmel ħsara lek innifsek. Meta terġa' tiftaħ għajnejk, issib dik l-istess verità għadha hemm. Proverbi 29 jgħidilna minn spiss ikun imwiddeb u jwebbes rasu f'daqqa waħda jitkisser bla fejqan. Għalfejn għandna nkunu nies li nispiċċaw irrovinati. Meta Alla f'imħabtu tagħna r-rimedju perfett li nsab biss f'ibnu Ġesu Kristu. Il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja.